Simon Busuttil żar l-istudenti tal-MCAST fraħal Ġdid, fost oħrajn ara fil-bżonn ta' ħidma favur edukazzjoni tul il-ħajja. Simon Busuttil qal li huwa issa li l-oppożizzjoni mmexxija minnu nediet numru ta' polots biex taġġorna l-politika tagħha f'dan il-qasam. Fakkarna lil Simon Busuttil qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali kien sostna l-istudenti li jirrepetu m'għandhomx jingħataw stipendju. Għadek temmen l-istudenti li jirrepetu m'għandhomx jingħataw stipendju? Min qallek jiena kont temmen hekk? Kont qed taf dibattitu l-Università niftakar. Le ħanajdlek, il-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali tiegħu kellu numru ta' każi fejn kien lest iżid l-istipendju. Fil-każ ta' repetizzjoni dik ma kienx waħda minnhom. Permezz tal-inizjattiva li ħadan il-Gvern, studenti li jirrepetu sena minħabba ċirkostanzi ġenwini u sfortunati qed jingħataw stipendju u bekk ma jaqtawx qalbhom. Saqsejna wkoll il-Simon Busuttil jekk għadux jemmen li l-miżura li permezz tagħha l-flus tal-Smart Card jingħataw fi flus kontanti hija miżura populista. Iva, bla dubju li hija populista, għaliex qabel kien hemm sens ta' dixxilpina mhux hekk li l-Smart Card il-flus tagħha tonfoqhom biss fuq affarijiet edukattivi. Simon Busuttil iddikjara aktar minn darba li jippreferi s-sistema ta' qabel, sistema li saħansitra kienet ikkritikata mill-Awditur Ġenerali. Ġifieri ta' kemm intqajt mal-istudenti u qed tgħidli hawn illi ma tafdhomx fil-maniġġer tal-flus tagħhom allura. Le, assolutament. Imma l-miżura kif kienet kellha sens ta' dixxilpina. Meta tlabna jweġibna aktar ċar dwar jekk għandux fiduċja fl-istudenti jew le, Simon Busuttil ħarab milli wieġeb u għalhekk. Ġiet tgħid l-istudenti hawnhekk mhumiex kapaċi jimmaneġġjaw flushom allura. Inti mhux dejjem il-partit suppost pożittiv kif dejjem tagħmel mistoqsijiet negattivi.